Il-bidu tas-sena l-ġdida jfisser ukoll il-bidu implementazzjoni ta' miżuri mħabbra fil-budget. Il-Gvern għandu pjan realistiku fil-qasam tal-impjiegi fejn is-settur privat qed ikun inċentivat biex joħloq kundizzjonijiet li jippremjaw il-bżulija u l-ħiliet tal-ħaddiema Maltin u Għawċin. Pjan li wassal għal aktar impjiegi full-time biċ-ċifri tal-Korporazzjoni għax-xogħol u t-taħriġ juru li f'Awwissu tal-2013 in-numru ta' impjiegi full-time laħqu l-157,700 impjieg, żieda ta' kważi 4,000 meta mqabbel mal-istess xahar tas-sena ta' qabel. Dan ifisser li kemm ilu li ġie elett gvern ġdid l-impjiegi full-time żdiedu b'medja ta' 19 kuljum. Dawn ir-riżultati mhumiex b'kombinazzjoni, iżda b'isforzi kollettivi li qed isiru anke mill-Korporazzjoni tax-xogħol u t-taħriġ li TC li qed isservi ta' spalla biex tipprepara persuni jidħlu fid-dinja tax-xogħol. One News tkellem maċ-ċermen tal-ITC Alfred Grixti fejn qal li għandu l-objettiv li jirdoppja n-numru ta' persuni li attendu għal korsijiet. Waqt li s-sena l-oħra kellna 1919 li ħadu t-taħriġ. Din is-sena qed nimmiraw li għalmenu nirdoppjawh dak in-numru ġifieri minn 2000 tellawh 4,000. Alfred Grixti sostna li kull individwu għandu possibilità li jsegwi korsijiet li jibdew minn ħiliet bażiċi soħrajn iktar tekniċi. Għalhekk hemm l-opportunità sabiex wieħed iħejji ruħu għad-dinja tax-xogħol permezz ta' wieħed mit kors differenti. Għandna taħriġ f'kollox, letteralment f'kollox, ġifieri għandna 99 suġġett u b'kollox ħajkollna 780 kors. Riflessjoni ta' din il-ħidma pożittiva u għal-fatt li Malta għandha t-tielet l-ikbar żieda fl-impjiegi fih dan l-istati membri tal-Unjoni Ewropea. Dan iġib fi xejn il-kritika tal-Oppożizzjoni li qed tgħid li l-Gvern mhux qed joħloq xogħol meta l-istatistika uffiċjali tikkonferma li l-ħolqien tax-xogħol fil-privat kienet kważi 7 darbit iktar mis-sena ta' qabel. Fl-ewwel budget ippreżentat mill-Gvern tħabbru diversi skemi biex iħajru diversi strati soċjali jsibu x-xogħol. Ir-rieda tal-Gvern se teqpa li joħloq il-klima adattata biex is-settur privat jieqpa l-katalist tal-ħolqien tax-xogħol sabiex jikbru l-opportunitajiet tal-ħaddiema Maltin u Għawċin.